Se jkun hemm irrieda politika u jien determinat li pajjiżna jerġa' jkun u jista' jkun pajjiż sabiħ. Hekk iddikjara l-kamp tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg f'intervista li kellu ma' Andrew Azzoppardi fuq l-RTK fejn indirizza r-realtà tal-fatt li l-ekonomija bħalissa qed tikber biss għax qed jiżdiedu n-numri iżda mhux qed tiżdied il-kwalità. Llum jgħidulek illi b'dan il-modell ekonomiku dan il-pajjiż sar unlivable għaliex sirna kważi kollox iġġamjat jew ma jiffunzjonax. Ġifieri fejn jidħol is-sistema tas-saħħa u mbagħad il-konsegwenzi ta' dak. Fejn jidħol it-toroq tagħna anka minkejja li sar investiment u ntefqu 800 miljun. Fejn jidħol is-sistema ta' drenaġġ, id-dawl, l-ilma u servizzi oħrajn minħabba il-piżijiet mingħajr investiment neċessarju kif suppostu bil-għaqal, sfortunament wasanna hawnhekk. Il-kamp tal-Partit Nazzjonalista qal li l-imsieba soċjali ilhom jgħidu lill-Gvern biex japplika mudell ekonomiku differenti iżda s'issa rajnih biss iwebbes rasu għal dan. Illum il-Gvern Laburista mhuwiex liberu li jbiddel u li jagħmel it-tibdil neċessarju. Għalhekk imbagħad in-knee-jerk reaction jipprova jraqqal pannu bil-qara aħmar u flok isolvi joħloq iktar problema. Bernard Gregg indirizzaw kollu nuqqas tazzjoni mill-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafa. Prim Ministru għandu jara illi il-pulizija tkun mamra sew, li l-pulizija tkun imħalsa sew, li jkollhom il-kundizzjonijiet tajbin, li jkollhom l-access tal-livell meħtieġ, mhux l-assa tal-ħamrun għada container fi Pjazza Fraddigu, morru warawa. Tajjeb, la semmejna l-ħamrun. Right? Għax hemm oħrajn imbagħad li huma l-istess. U illi l-pulizija iva nibqgħu nagħtuhom mhux biss lodda imma wkoll ir-rispett meħtieġ aħna nikkritikaw id-deċiżjonijiet u n-nuqqas għad-deċiżjonijiet tal-Kummissar tal-Pulizija li suppost jaġixxi. Huwa tkellem ukoll dwar il-fatt li jixtieq jara futur sabiħ għaż-żgħażagħ f'pajjiżna. Jien nemmen fiż-żgħażagħ, il-Partit Nazzjonalista jemmen fiż-żgħażagħ u għalina mhumiex biss il-futur imma il-preżent u rridu nindirizzaw aktar. Ta' pajjiżi, Bernard Gregg għamilha ċara li l-Partit Nazzjonalista kontra kull forma ta' ġlied jew konflitt. Jiena diġà ddikjarajt u ddikjarajna anke bħala partit illi fil-waqt li dak li qed jiġri fil-Palestina u li jiġri ġol Iżrael u li jiġu huwa kundannabbli, però anke dawk l-attakki u l-attakki għal fl-aħħar mill-aħħar is-sofferenza hija ta' kulħadd jiena ċetlek il-parti umana kemm ikun Palestinjan, kemm ikun Iżraelit, kemm ikun kwalunkwe nazzjoni ieħor. Matul din l-intervista Bernard Gregg tkellem ukoll dwar kemm Karl Guder kien importanti għalih mhux biss fuq livell politiku iżda anke fuq livell personali. Karl ma kienx biss ħabib, ma kien pedina importanti, parti importanti mill-istruttura tagħna, kien ukoll il-preżenti ma wkoll parti mill-futur tal-partit għax offra ruħu, preżenta ruħu biex ikun segretarju ġenerali u allura irridu nkomplu naħdmu wkoll. Il-kamp tal-Partit Nazzjonalista tkellem dwar it-tibdiliet li l-partit se jkun qed jgħaddi minnhom fi żmien li ġej sabiex ikompli jiġġedded. Se nkun qegħdin nagħmlu t-tibdiliet kollha meħtieġa biex ikollna segretarju ġenerali in place ħalli nkomplu insidu nsaħħu. Għanejlek mhix kwistjoni ta' żmien, hija kwistjoni tal-aħjar għażla fl-aħjar mument, fl-aħjar ċirkustanzi, għandna pjan u rridu naraw li min ħajkun qiegħed f'dak l-irwol jippresta ruħu għal dak il-pjan li għandna.